semmu żgħażagħ kemm drabi fuq l-aħbarijiet u ħafna drabi joħorġu in-nuqqasijiet imma aħna żgħażagħ fina wkoll ħafna pożittiv. Iż-żagħżugħ Malti u biżel u id-dedikat inħobbu ngħinu l-ħadd ieħor fil-volontarjat u fit-tmexxija nixtiequ nieħdu kol sema attiv. Nozzu qalbna ħafna ideali, ħafna ħolm ambizzjonijiet, mimlin enerġija m'għandniex wisq. Ħajjitna f'idejna li għandna kemm dejna, jekk saħħa tagħtuna sur li nwettqu l-ġid u li temmnu fina dan jinkoraġġina minflok tikmandawna ejja nimxu it-fit. Jekk lilna taf dawna flok tikkritikawna żgur bil-kelma tajba naraw aktar ċar din ix-xewqa tagħna li timxu triq magħna ma' kull esperjenza insiru aħjar. Għandna nibdew id-dinja hemm bżonn nippruvaw xi kultant mingħajr ma rridu sejrin nisbaljaw, għandna bżonn li nistaqsu u dan mhux għal darba żmien. U għalkemm aħna inħobbukom bla ma rridu nirribellaw, meta lilna naraw mintom x'tafdaw. Ħajjitna f'idejna li għandna kemm dejna, jekk saħħa tagħtuna żgur li nwettqu l-ġid u li temmnu fina dan jinkoraġġina minflok tikmandawna ejja nimxu it-fit. Jekk lilna taf dawna flok tikkritikawna żgur bil-kelma tajba naraw aktar ċar din ix-xewqa tagħna li timxu triq magħna ma' kull esperjenza insiru aħjar. Nafu li xi darba naslu bina tkunu l-kol kburin. Ħajjitna f'idejna li għandna kemm dejna, jekk saħħa tagħtuna żgur li nwettqu l-ġid u li temmnu fina dan jinkoraġġina minflok tikmandawna ejjew nimxu it-fit. Ħajjitna f'idejna li għandna kemm dejna, jekk saħħa tagħtuna żgur li nwettqu l-ġid u li temmnu fina dan jinkoraġġina minflok tikmandawna ejjew nimxu it-fit. Nimxu it-fit. Grazzi.